Waqt programm speċjali dwar il-budget imtella fuq One it-tnejn filgħaxija kemm il-korpi kostitwiti kif ukoll rappreżentanti tal-unions taw ir-reazzjonijiet tagħhom għal budget 2013. Id-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni għal min iħaddem Joe Farrugia qal li l-Gvern għamel sew li ħabbar diversi inizjattivi u proġetti ġodda. Oġobnu wkoll il-fatt li l-Gvern mhux sempliċement ressaq il-budget, il-Prim Ministru żied ukoll ċertu proposti li morru oltre mill-budget. Per eżempju, semma dik li ħajkun hemm speċi ta' suggestion box fejn kulħadd jista' jitfa' l-proposti tiegħu. L-idea tal-cruise terminal Fawdex, l-idea tal-Casinos. Min-naħa tal-unions, Paul Patch, President tal-Forum u Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Tony Zarb, apprezzaw l-impenn tal-Gvern li għamel dak kollu possibbli biex jinħolqu iktar impjiegi. Jien naħseb il-qofol ta' kollox ta' dak kollu li semma kienu ġiex pilastri li jiġu indirizzati. Waħda minnhom il-ħolqien tax-xogħol u li nħallu iktar flus fi bwiet tan-nies. Minn dikinhar sal-lum, diversi proposti li l-General Workers Union għamlet u ma ġewx inklużi fil-budget ġew inklużi fil-programm elettorali tal-partit fil-Gvern. Min barra r-reazzjonijiet pożittivi dwar l-impenn tal-Gvern biex isaħħaħ diversi oqsma, spikkat il-viżjoni li l-Gvern għandu għal-budget li jmiss. Diġà qal il-Ministru tal-Finanzi llum li diġà beda l-proċess ta' tħejjija għal-budget ta' 2000 tal-2014. Ġifieri diġà bdejna mal-Unjoni Ewropea nitkellmu fuq il-budget li jmiss. Il-Professur Joe Falzon fisser is-sodisfazzjon tiegħu għal mod kif il-Ministru Scicluna ta' stampa tas-sitwazzjoni finanzjarja preżenti tal-pajjiż u kif se jindirizza l-problemi tad-deficit u d-dejn fuq bażi strutturata. L-importanti huwa li l-ekonomija tikber aktar maġla milli tikber id-dejn biex ir-ratio tad-dejn mal-ekonomija jibda jinżel. U daħad ħafna gost jiena nisma' Professor Scicluna jagħmel dan it-target li huwa fehma tiegħu huwa target importanti ħafna. Min-naħa tagħhom kemm il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u Ristoranti Tony Zara kif ukoll l-imprenditriċi Claudine Kassar kellhom kliem ta' tifħira l-politika tal-Gvern fil-qasam turistiku kif ukoll fil-qasam tat-teknoloġija u s-settur finanzjarju. Ħadd gost illi nisma' illi se jkun hemm spinta mas-settur privat għax is-settur privat huwa l-engine that drives the car. U l-ekonomija tkun tista' tikber iktar. Dawn huma l-ideat li jiena meta nisma' l-Labour Party u l-Gvern issa, il-Gvern jitkellem fuqhom ngħid all right, forsi ta' fint ħajkun hemm naqra spinta għax għandna bżonn spinta m'hemmx dubju. L-imsieħba soċjalist qarrew li huma lesti biex ikomplu bil-ħidma tagħhom ħalli huma wkoll jikkontribwixxu fit-tkabbir ekonomiku u l-istabilità finanzjarja tal-pajjiż kif infissra fil-previżjonijiet u l-inizjattivi li tħabbru mill-Gvern fil-budget.